L-emkas u l-autorita għall-standards tal-kura soċjali iffirmaw ftehim li mistenni jtejjeb il-kwalità fis-servizzi soċjali. Dan il-ftehim indefinit se jipprovdi wkoll opportunitajiet ta' apprentistar għall-istudenti tal-emkas mal-autorità u mal-organizzazzjonijiet relatati magħha. Il-prinċipalu kapeskottiv tal-emkas il-professur James Calleja tkellem dwar kif l-aħħar sentejn l-emkas iffirma aktar minn 25 ftehim sabiex jespandi r-rabta tal-kuntatti mal-industrija. Tkellem ukoll dwar l-importanza tal-talim fuq il-post tax-xogħol. Kwalifiki fil-health and social care illi jibdew mill-ewwel livell sal-livell 6, jiġifieri dak li huma degrees. Allura se jingħataw opportunità daw li jkunu apprentisti anke mal-awtorità u ma' organizzazzjonijiet li l-awtorità ta' għandha sehem fix-xogħol importanti li tagħmel għall-ħarsien soċjali. Prezenti għall firmar ta' l-ftehim kien hemm il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici li spjega kif dan l-ftehim se jkun pass il qudiem għall-istudenti. Il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon saħaq fuq il-ħtieġ li aktar żgħażagħ jitħarġu biex jaħdmu fil-qasam soċjali. Dan fil-waqt li l-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Standards ta' Ħarsien Soċjali Matthew Vella spjega kif dan il-ftehim jiġi assigurat taħriġ iktar effiċjenti fost onfloqsma tal-blockchain u proġetti diġitali oħra. Aħna ridna li bħala awtorità ta' standards ta' ħarsien soċjali naraw li l-professjonisti li ħirġin għada fil-futur ikunu mħarġa bl-aħjar mod. Allura, mornant l-emkast, għamilna dan l-ftehim biex flimkien ma l-emkast nkunu qed naraw li l-standards li għandna verament l-istudenti li għallu ma l-workforce tagħna ikunu ġa imħarġa fuq dan il-livell u bekk nassiguraw li jkollna servizz tal-ogħla kwalità.